Episodju li seħħ fil-ħemda tal-lejla ta' qajjem rabja kbira kif siġra tal-ballut xieħa li la snin twal tikber qudiem il-barrakka ta' fuq inqatet minn persuna jew persuni mhux magħrufa. Fuq Facebook l-ambjentalist Edward Said tal-sensiela ta' ritratti li jiġdu kif din l-istess siġra kien ilha mħawla fil-post sa minn qabel it-tieni gwerra dinjija, salvat mill-bombardamenti iżda mhux minn taħt idejn dawk li qerduha fl-aħħar sigħat. Said li studja s-suġġett tal-preservazzjoni tal-ġonna u pajsaġġi storiċi anke barra minn pajjiżna, esprima tħassib tiegħu li dan mhux episodju uniku u li l-iskuża qed tkun dejjem li se jsir tħawil ta' siġar oħra x'imkien ieħor. Jiena l-biża' tiegħi illi forsi jittieħdu deċiżjonijiet biex ngħidu isma' ħajkonna naqtaw daw is-siġar, ma importax, ma ħanħawlu band oħra. Iż-żmien, id-dimensjoni taż-żmien f'siġra hija irrevocably, ġifier dana siġra li ilha hemm 80 sena x'aktarx dawk ir-ritratti li postjajt jiena naħseb huma jikkonfermaw li dik hija l-istess siġra. Dakka immaġina jridu jgħaddu kważi 3 ġenerazzjonijiet biex wieħed jieħu il-benefiċċji ta' din is-siġra. Fid-dawl ta' dan kienu diversi l-persuni li talbu spjegazzjoni lill-Ministru tal-Ambjent José Herrera li min-naħa tiegħu talab spjegazzjoni mingħand l-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi. Diversi persuni batu wkoll lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Sissa mhux magħruf min wettaq dan l-att jew għaliex għalkemm hemm spekulazzjoni kbira. Madankollu persuni li tkellmu ma' Net News spjegawna li jista' jkun li dan seħħ minħabba li s-siġra kellha diversi qsim fit-zokk tagħha ikkawżata mis-susa u setet kienet ta' periklu. Dan it-tieni każ fi ftit jiem fejn siġra nqatet b'mod misterjuż wara li fil-bidu ta' dan ix-xahar il-Kunsill Lokali ta' Taslima kellu joħroġ appell biex jiskopri kif siġra tneħħiet mill-feris bla ma ħadd manduna.